Il-pjazza mill-isbaħ tar-raħal tal-Imġar reġgħet ospitat festa frawli fejn spikka l-lewn ħamrani tal-frawli frisk u fejn mijiet ta' familji nġabru biex iduqu frott l-art Maltija. Fil-fatt numru kbir ta' Maltin u Awċin irritornaw fit-toroq tal-Imġar għal edizzjoni oħra ta' festa frawli, illi huwa avveniment ta' kull sena illi jkun mistenni kemm mill-familji kif ukoll mit-turisti li attendew biħġarhom. Attenda wkoll għal festa frawli il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat minn Anne-Marie Grech u diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista, kif ukoll kandidati kemm għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. L-attività festa frawli offrit minn kollox: pastizzi, sfineċ, ravju, luminata, smoothies, ġelati, waffles, ħelu u kull ma tista' timmaġina, kollox magħmul mill-frawli tal-bdiewa Mġarrin. Ħafna jgħidu li l-frawli tal-Imġar huwa differenti minħabba l-art tammiela u l-ilma bnin ta' dawk l-inħawi. U April kull sena dejjem ikun sinonimu mal-bidu tal-istaġun tal-frawli. Festa frawli inkludiet varjetà wiesa ta' deżerti, ikel u xorb, kollha magħmulin bil-frawli frisk tal-Imġar, dan filwaqt li ma naqax l-inbit tal-frawli magħmul fi djar, ġam, kunservi u prodotti tipiċi oħrajn li kienu għall-beħ. Matul din l-attività kienu esibiti tifkiriet u xogħlijiet tal-arti u snajja, apparti li kien hemm mużika folkloristika u etnika esegwita minn artisti ewlenin Maltin bl-użu ta' strumenti tradizzjonali. Matul il-ġurnata tal-Ħadd saru wkoll attivitajiet oħrajn fil-Pjazza tal-Imġar u l-madwar, fosthom kompetizzjoni tal-pittura u mixjiet madwar ir-raħal.